L-ewwel tender li rebħet il-kumpanija Olandiża Trafigura biex tbieħ iż-żejt lil Enemalta kien f'Diċembru tal-2003. Dan ġara 3 xhur biss wara li Frank Sammut inħatar konsulent taċ-ċermen ta' l-Enemalta ta' dak iż-żmien Tancred Tabone li jiġi il-kuġin tal-Ministru Austin Gatt u li dak iż-żmien kien politikament responsabbli mill-Enemalta. Trafigura rebħet dan il-kuntratt anke jekk ma kienx fil-lista tas-16 il-kumpanija li ibbidjaw għat-tender sabiex tbieħ iż-żejt lil Enemalta. Iżda wara li Sammut inħatar konsulent huwa iltaqa' ma' Tim Waters mit-Trafigura u qallu sabiex jitfa' l-offerta. Fil-fatt, Trafigura rebħet ukoll kuntratti f'Settembru ta' l-2004 u frar tal-2005 fost l-oħrajn. Dan kollu sar magħruf il-ħamis wara nofsinhar meta quddiem il-Maġistrat Anthony Vella bdew jinstemaw il-provi fl-istadju ta' kumpilazzjoni fil-konfront ta' Frank Sammut li huwa akkużat bl-involviment fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt mill-Enemalta. L-assistent kummissarju Michael Kassar xedt li minn dokumenti ta' l-Enemalta kien ma jirriżulta li f'dan il-perjodu Frank Sammut kien membru tal-Fuel Procurement Committee, iżda minuti ta' waħda mill-laqgħat tal-bord ta' l-Enemalta instab li hemm miktub li ċ-ċermen ta' l-Enemalta Tancred Tabone kien qal illi l-aġġudikazzjoni tal-offerti għax-xiri taż-żejt kienu qegħdin isiru minnu bħala ċermen u persuni oħra fosthom minn Frank Sammut bħala il-konsulent tiegħu. L-assistent kummissarju Michael Kassar qal li dan juri illi Frank Sammut fil-fatt mhux biss kien membru tal-Fuel Procurement Committee iżda kellu wkoll rwol influenti ħafna fil-bord tal-Enemalta. Fi kliem Michael Kassar, George Farrugia ħajjar lil Frank Sammut biex jidħol f'din il-korruzzjoni. George Farrugia, il-persuna li ingħatat il-proklama presidenzjali, kien jieħu ħsieb l-invoices u l-pagamenti lil Frank Sammut. Fil-qorti ħareġ li Sammut kien informa lil Tancred Tabone bil-ftehim ma' Trafigura dwar il-commissions li għandhom jieħdu Sammut u Tabone. Il-commissions bejn Frank Sammut u Tancred Tabone kienu jinqasmu nofs bin-nofs. Jirriżulta li Sammut kien juri l-invoices maħruġin minn Trafigura lil Tancred Tabone sabiex jurih li ma kienx qed jagħtih inqas flus milli kienu miftemin. Il-commissions lil Frank Sammut kienu jitħallsu skont l-ammont ta' żejt li tixtri l-Enemalta. Il-Pulizija qalet li dawn il-commissions kienu jiġu depożitati f'kont bankarju fl-Iżvizzera li nfetaħ speċifikament sabiex jirċievi il-flus tal-commissions li kienu jidhru bħala konsulenza. Intqal li Frank Sammut kien jirċievi commission ta' madwar 60 ċenteżmu ta' euro il-tunnellata metrika ta' żejt u b'kollox kien irċieva ma' 62,000 euro f'commissions. Skont Frank Sammut dan ukoll kellu kont ieħor f'Ġibilta illi f'dan il-kont bankarju kien irċieva mal-121,000 euro f'commissions oħrajn minn Trafigura. Dan l-ammont ta' iktar minn 180,000 euro f'commissions kien irċevih kemm dam konsulent ta' Tancred Tabone u skont l-assistent kummissarju Michael Kassar, Frank Sammut meta spiċċa minn konsulent ma rċevix iktar kummissjonijiet. Fix-xhieda tiegħu l-assistent kummissarju Michael Kassar qal li l-Pulizija bdiet l-investigazzjonijiet tagħha fuq l-iskandlu tax-xiri taż-żejt mill-Enemalta wara rapporti li der fil-Malta Today dwar allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fil-proċess ta' xiri ta' heavy fuel oil mill-Enemalta. Huwa spjega kif il-Pulizija marret għand l-Enemalta sabiex tifhem is-sistemi interni ta' kif jinxtara ż-żejt. L-assistent kummissarju spjega kif kien l-istess Frank Sammut kif ukoll Tancred Tabone illi kellhom konflitt ta' interess meta wafqu l-kumpanija Island Oil Bunkering Limited. Din l-istess kumpanija kienet kompetitur ewlieni tal-MOBC li tagħha kemm Sammut kif ukoll Tabone kienu uffiċjali għolja. Flimkien ma' Sammut u Tabone fl-Island Oil Bunkering Limited hemm ukoll Tony Kassar u Francis Portelli li wkoll qed jiffaċċjaw proċeduri legali kontrihom brabta ma' dan il-każ. Intqal li George Farrugia u Frank Sammut kienu jirċievu commissions mingħand il-kumpanija sussidjarja ta' Total, it-Tozza, wara ftehim sabiex din tissupplixxi lill-MOBC. Apparti flus Frank Sammut irċieva wkoll vettura li tiswa ma' 30,000 euro. Il-kumpilazzjoni mistennija tkompli fis-7 ta' Marzu li ġej.